Imħabbar il-programm ta' Spazju Kreattiv għal bejn Settembru li ġej u Lulju tas-sena d-dieħla. 10 xhur li fihom se nkomplu naraw prestazzjonijiet multidixxiplinari, kunċerti mużikali u wirjiet tal-arti li se jkomplu jixprunaw il-kreattività artistika f'pajjiżna. Fil-Kavallier ta' San Ġagbu d-direttur artistiku Tony Sant tkellem dwar it-3 punti li hemm marbuta mal-viżjoni strateġika ta' Spazju Kreattiv. Il-programm ta' Spazju Kreattiv jorbot ma' 3 punti ewlenin li għandna fil-viżjoni strateġika tagħna. Il-viżjoni strateġika tagħna torbot ma' l-idea ta' identità, diversità u eredità. L-idea ta' identità minn aħna bħala Maltin u minn aħna bħala nies kreattivi. Manka fil-kuntest aktar wiesa minn aħna bħala nies Mediterranji, nies Ewropej u mill-bqija. F'dawn l-aħħar xhur spikka l-interess ta' bosta li resqu s-sottomissjonijiet tagħhom sabiex ikunu parti minn Spazju Kreattiv u mill-applikazzjonijiet kollha ntażlu 60 proġett li jkopru mal-15-il format espressjoni artistika differenti. Barra minn hekk din is-sena wkoll mistennija tingħata importanza kif jixraq lill-wirt artistiku u kulturali tal-aħħar seklu li għadda. Per eżempju, inħarsu ħafna lejn ġara fis-seklu 20, għal-fatt li s-seklu 20 issa huwa parti mill-istorja tagħna, imma forsi ma jinħassx li huwa l-bot wisq biex intuħ l-attenzjoni li hemm bżonn għal ħarsien anka storiku tiegħu. Ma jistax jonqos l-ispettakli li daħlu sew fil-kalendarju bħal Zigużajk il-Festival Internazzjonali tal-Arti għat-Tfal u l-Festival Internazzjonali tal-Arti Viżwali jerġgħu jkunu parti mill-programm ta' Spazju Kreattiv. Iżda mhux biss. Għal-programm li jmiss hemm ukoll iċ-ċinema ta' Spazju Kreattiv fil-Kavallier ta' San Ġagbu li se toffri selezzjoni aktar wiesa ta' films fosthom dawk Maltin u trasmissjonijiet diretti ta' produzzjonijiet internazzjonali mit-Teatru Metropolitan ta' New York fost l-oħrajn. Għal-produzzjonijiet ta' ċinema se titħaddem sistema ta' karta ta' sħubija u l-ewwel 150 se jirċievu din il-karta b'xejn. Għalhekk permezz ta' din is-sistema dawk interessati jibbenefikaw minn roħs fil-prezz ta' biljetti għal numru ta' wirijiet speċjali.